Tkompli tinħass l-għafsa tal-oli tal-ħajja hekk kif ma' kull ġurnata li tgħaddi qed toħroġ iktar fid-der kemm l-oli tal-ħajja timpazza ħafna iktar familji u ħaddiema. Fil-fatt bosta familji qed jiġu sfurzati jnaqsu l-flus li jallokaw għax-xiri mas-supermarkets jew inkella jażlu prodotti orħos. Dan minħabba li l-prodotti bażiċi ta' kuljum għolew b'mod konsiderevoli dawn l-aħħar 18-il xahar. Normalment is-supermarkets ma jiġux affettwati bid-dibdil tal-prezzijiet, iżda f'kumment mal-Malta Today persuna li taħdem f'wieħed mill-ikbar supermarkets f'pajjiżna qalet kif qed jinnutaw tibdil fl-imġiba tal-konsumaturi dan minħabba li l-inflazzjoni qed tħalli impatt kbir fuqhom. Innotat kif il-konsumaturi qed jagħtu iżjed valur għal kull euro li jonfqu, tant li qed jażlu ditti li mhumiex daqshekk magħrufin u irħas. Il-klijenti qegħdin ukoll jagħmlu iżjed użu mill-offerti speċjali u skemi tal-punti sabiex jibbenefikaw minn prezzijiet orħos. Kellim ta' stabiliment kummerċjali ieħor sostna li l-gwerra fl-Ukrajna u l-impatt tal-pandemija tal-Covid mhumiex l-unika problemi li waslu għal din il-problema. Iżda hemm ukoll l-inċertezza kawża tad-diżastri ambjentali li jaffettwaw iċ-ċikli tal-agrikoltura u l-produzzjoni tal-ikel. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika urew kif kien hemm żieda ta' 8.8% fir-rata tal-inflazzjoni annwali fl-ikel. L-artiklu jgħid li l-prezz tal-ikel qed ikompli jiżdied u l-konsumatur qed jħoss l-effetti. Dan hekk kif l-inflazzjoni se tkompli żżid il-pressjoni sabiex jiżdiedu l-pagi u dan ser jaffettwa wkoll il-profitt tal-kumpaniji.